Ġiex mistoqsijiet jekk ma jgurtax. L-ewwel waħda, illum kif qal il-kollega tiegħi ħabbart li ħejġu STZ jiġi xi skemi. Però l-bieraħ rajna rapport tal-NSO li indika fost l-oħrajn li d-deficit tal-gvern fl-ewwel seba' xhur kien ta' madwar biljun euro kien jisser give or take. Temmen li minkejja dan hija idea tajba u anke kemm hija sostenibbli li dawn l-inċentivi jibqgħu b'xi mod jew ieħor? Il-prinċipju li dejjem mxejna bih minn Marzu minn mendu nidejna l-ewwel pakkett finanzjarju sal-lum l-istess prinċipju li se nibqgħu mixjin bih. Huwa li qed inħarsu lejn is-sitwazzjoni sħiħa mhux bħala sprint, imma bħala jew tellieqa ta' tul medju jew li tista' tkun ukoll maratona. Għaldaqstant il-miżuri konna li għamilna waħda wara waħda dejjem żammew dak il-prinċipju tas-sostenibilità li mhux inti taħraq il-war chest tiegħek mill-ewwel imma li tara li jkollok biżżejjed. Dak il-war chest kellna biżżejjed dak il-war chest minħabba l-għaqal li bih mexa dan il-gvern f'dawn l-aħħar snin kieku ma kenniex biżżejjed dak il-war chest kien ikollna problema imma l-għaqal ta' dan il-gvern kien illi ħaseb għal ġurnata fejn seta' jkun hemm bżonn li nużaw it-tifdil il-pakkett finanzjarju ta' kobor ta' 2.25 billion li huwa d-doppju tal-pakkett finanzjarju li rnexxilhom jinnegozjaw ta' qabilna mal-Kummissjoni u mal-Kummissjoni Ewropea mal-Kunsill Ewropew sejjejn ħafna. Hemmhekk għandna ħafna fondi li jistgħu jiġu utilizzati wkoll f'dan il-perjodu fosthom through il-Rapid Recovery Fund. Għaldaqstant iva, hemm biżżejjed biex inkunu nistgħu nagħtu s-sapport fejn huwa meħtieġ nibqa' nagħmel dan nibgħat il-messaġġ ta' pożittività, ta' kuraġġ lin nistana aħna se noħorġu bħala pajjiż minn dan il-perjodu ħafna aħjar, ħafna aktar b'saħħitna mill-mument li fih konna fih Marzu, April, Mejju li għadda. Tħabbar ukoll jekk ma jimpurtax fuq l-inkjesta pubblika li din skont il-ħar rapport li din mhux ħadd tiġi estiża aktar minn 15 Deċembru. Forsi nistaqsik x'kienet ir-risposta-deċiżjoni. Jiena intlabt biex mill-bord tal-inkjesta wara li laħaq skadi l-terminu, ġifieri jiena ntlabt ġimgħa wara li laħaq skada t-terminu l-bord talabni sabiex nestendi it-termini tal-inkjesta, jiena eżerċitajt il-fakultà li nestendi għal darba waħda biss sal-15 ta' Deċembru illi ġej hemm biżżejjed żmien biex jinstemaw ix-xhieda kollha li huma rilevanti għax fl-aħħar mill-aħħar il-prinċipju ewlieni kif ġejt mal-lenjin fuq il-bankijiet tal-Università tagħna inkluż minn uħud mill-imħalfin li qed jippresedu fl-inkjesta huwa dejjem illi l-xhieda li jitressqu fil-proċedura legali jridu dejjem ikollhom kontribut rilevanti xjagħtu għall-mertu tal-inkjesta. Il-mertu tal-inkjesta pubblika huwa dak illi hu ix-xhieda li jittellaw iridu jkunu jistgħu jagħtu kontribut għal dik l-inkjesta u naturalment hemm biżżejjed żmien. Aħna tant minn banda tant nenfasizzaw l-ewwel wieħed fuq iċ-ċelerità tal-proċeduri. Il-proċeduri legali ma jistgħux ikaxkru għal żmien indefinit. Għaldaqstant hemm biżżejjed żmien sa nofs Deċembru li ġej illi l-inkjesta tisma' dak ix-xhieda li fadal jinstemaw u tirrediġi r-rapport tagħha. Grazzi.